L-Għodwa tajba. Illum 5 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra l-14 il-Ħadd ta' matul is-sena. Nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika minn ġewwa l-Kappella tal-Palazz tal-Arċisqof ġewwa l-Imdina. Dan il-palazz inbena lejn l-aħħar tas-seklu 17 fuq disinn ta' Lorenzo Gafà u wara li nbniet il-Belt Valletta serva bħala residenza għas-sajf tal-Isfijiet Maltin, kif ukoll bħala l-kurja provikarjali għall-Imdina. Illum jintuża bħala residenza tal-Arċisqof ta' Malta. Fih insibu artal portabbli dedikat lil Madonna li jinsab f'alkova fis-sala prinċipali tal-palazz. Il-kwadru tiegħu jirrifletti tradizzjoni ikonografika tal-Madonna tal-Ħlewwa. Il-panelli tal-ġnub li jingħalqu juru xbijat ta' San Pietru u San Pawl. L-arma li hemm fuq l-entratura prinċipali għal dan l-artal hi tal-Isqof Alferran de Bussan. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Nilqakom fid-dar antika tal-Isqof dan il-palazz li nbena fl-1720 wara li it-terremot tal-1693 waqqa l-katedral u il-kanonċi tal-katedral rridu knisja ikbar. U l-Isqof qalulu aħna noħdulek biċċa mid-dar tiegħek biex ikonna knisja ikbar u mbagħad nibnulek dar oħra. U hekk ġara. Il-katedral ġie konsagrat fl-1704 disinn ukoll ta' Lorenzo Gafà u Lorenzo Gafà mbagħad ħassib li tinbena din id-dar. Li mhix biss tal-Isqof imma wkoll id-dar hekk nara id-dar ta' djoċesi. Qed nilqakom hawnhekk wara ġimgħat li ma stajtx inkun fil-parroċċi tagħna, waqgħet u ċarrat ligament tal-irkoppa, operazzjoni, brace, kien hemm xi ħadd qalli l-ewwel kont your grace, issa sirt your brace. Issa jibda żmien ta' fiżjoterapija. Nirringrazzja tant nies li staqsew għalija, sellew għalija, talbu għalija. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Int salvazzjoni ta' min jemmen fik, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa wum li Kristu ħnina. Int li għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat l-bnedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. U li Alla Sultan tas-sema, Alla Missi. Ġesu Kristu. U li Alla ħaruf tal-Alla bil-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitol. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej, ifraħ kemm tiflaħ bint Sion, għajjad bil-ferħ bint Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u riekeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru minn Efraim, u żiemel minn Ġerusalem, jinqeret il-qaws tal-gwerra. U jxandar il-paċi lil-ġnus, il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mix-xmara tal-Ewfrat sa trufijiet. Il-kelma tal-mulej, ir-rottu ħar lill-Alla. Mulej, inbirek ismek għal dejjem, flimkien, mulej, inbirek ismek għal dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem, flimkien, mulej inbirek ismek għal dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel, flimkien, mulej inbirek ismek għal dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajn mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, mulej inbirek ismek għal dejjem. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedit tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq. Flimkien, mulej inbirek ismek għal dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Hekk mela ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem. Għax jekk tgħixu skont il-ġisem, tmutu, imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk ogħġbok. Kollox minn immoti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-kolli tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu
u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Mit-talim tal-Evanġelju natfu minnu bitna. Nistgħu ngħidu li f'din is-silta qasira mill-kapitlu 11 ta' San Mattew, Ġesu propju jiftaħ qalbu. Litteralment jiftaħ qalbu għax jispjeganna wkoll minu tassew. Kif nafu il-kelma qalb anke fil-lingwa tagħna, meta ngħidu kemm għandu qalbu tajba, kif għandu qalbu ħelwa. Huwa il-personalità, il-jien ta' dak li jkun. Fl-iskrittura u fid-dinja semitika, il-qalb hija il-personalità, l-identità ta' dak li jkun. U Ġesu jiddeskrivi li l-nifsu bħala ta' qalb ħelwa u umli. Il-ħlewwa u l-umiltà huma il-karatteristiċi li Ġesu jażel biex jispjega minu. Ma jqafx hemm. Rari jgħidha imma din id-darba jgħidha italmu minni. Italmu minni. U ta' min nirriflettu fuq din il-kelma ta' Ġesu. Ġesu llum mhux qed jagħtina kmand, qed jistidinna ejjew għandi. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni. Ejjew għandi. U meta jħares lejna xi jara, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin. U x'qiegħed joffri? Is-serħan, imma wkoll mudell ta' kif ngħixu l-ħajja ma' nfusna u bejnietna, il-ħlewwa u l-umiltà. Nifhmu mal-ewwel li l-personalità ta' Ġesu u l-atteġġjament tiegħu huwa totalment divers għal dak li hu sejjaħ l-erf ta' din id-dinja li ħafna drabi huwa mibni fuq il-pretenzjoni, l-arroganza, fuq l-idea li aħna ħjar minn ħaddieħor forsi. Il-ħlewwa l-umiltà jgħallmuna atteġġjament totalment differenti. U aħna m'għandniex għalfejn nistħu l-mulej jarafna u jħobbna kif aħna, li ħafna drabi ninsabu u ninstabu mħabtin u mtaqlin. Ġesu juża l-kelma madmat. Il-madmat huwa toqol, imma huwa wkoll mod kif żewġ bejjem taqgħadhom flimkien biex jimxu f'direzzjoni waħda. U allura s-sigriet tal-madmat ta' Ġesu huwa li inti jekk terfa' il-madmat tiegħu, jekk tieħu fuqek il-madmat tiegħu, mhux se tkun waħdek. Qed jafdak imma fl-istess ħin iwedek li se jkun miegħek hu. Għax bil-madmat ta' Ġesu qatt m'inti waħdek, hemm xi ħadd ieħor marbut mal-madmat u qegħdin timxu flimkien. U għalhekk il-madmat ta' Ġesu la hu qiegħed magħna, mobbi bħalna, isir ħelu u ħafif. Ġesu ma jiċħaġġ li l-ħajja taf tħabbatna u tkidna, imma tiwedna li il-madmat tiegħu se jiġi miegħu, se nkunu miegħu. U allura il-kelma ta' Eżeja huwa ħaffuqna it-tabija tagħna, id-batija tagħna, u għal-mod kif iħajjarna il-madmat tal-ħajja ngħixuh bil-ħlewwa u bl-umiltà. Ejjew nitolbu wkoll biex l-Ispirtu ta' Ġesu mhux biss ikun fil-qalb tagħna, imma fostna, bejnietna, u forsi wkoll ftit fid-dinja. Imma huwa l-mument li nilqgħu il-fatt li Ġesu u wkoll jgħidilna xi ħaġa intima dwaru l-għaqda tiegħu mal-missier li l-Alla Ġesu għallimna ngħidulu missierna.
Illum qed jitkellem fuq Alla bħala missieru, ma din il-relazzjoni tiegħu ma' Alla hija tassew intima. Kollox moti lili minn missieri ħadd ma jaraf lil liben jekk mhux il-missier. U jgħidilna wkoll kif ħadd ma jaraf lil missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarafulu. Qed jgħidilna jiena qed niftaħ qalbi magħkom. Qed ngħidilkom min jien. Imma il-Mulej Ġesu fl-umiltà u l-ħlewa tiegħu mhuwiex biss bniedem tajjeb huwa liben ta' Alla. Waqt li jgħidilna minnu mhux qed jiġħad l-tbatija tal-ħajja, l-divinità tiegħu, imma jgħidilna jiena għandi l-qawwa li l-kelma li ngħidlek isseħħ. U fil-madmat li tuħu fuqek miegħi se nkun tassew il-faraġ ta' ruħek. It-tabija tiegħek miegħi tkun ħelwa u ħafifa. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina pata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix żmien. Spiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Fid-dawl tal-kelma tal-Alla jew nitolbu biex aħna nilqgħu l-istedina ta' Ġesu u nitalmu minnu li hu ta' qalb ħelwa u umli. Nitolbu. Nitolbu għal kull min għandu s-seta fid-dinja biex jifhem li s-seta hija servizz. Nitolbu. Nitolbu għal membri tal-Azzjoni Kattolika, nirringrazzjakom li lqajtu l-istedina tiegħi llum li tkunu magħna u nitolbu il-barka tal-Alla fuqkom fuq kull ma tagħmlu. Hija preżenza antika tal-Azzjoni Kattolika f'pajjiżna madwar id-dinja. Preżenza li għandha futur. Nitolbu biex il-Mulej jinqeda bikom għal ġid tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu. Nitolbu għal morda kollha, nitolbu għal dawk li qegħdin weħidhom li jħossuhom imtaqlin bil-ħajja biex jaħarsu li Ġesu li qed joffrilhom is-serħan tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, għatihom u Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistriħu fis-sliem. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawa lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jxirqu lill-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna li libnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs, rat il-ħajr qasam ta' għal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' għal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-meru tiegħek mulej xandru bil-ferħ minn tiegħek nistenna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna ħalma naħfru l-minuħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den jagħtina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tijak inħallilkom islim, natikom islim tijaj. La tħaris lejn nubietna, zdaħaris lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għat jaslimu laqda li intrit fija, inti taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xurxin. Il-ġisem fl-imkien mal-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-inna li se nitqarnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, itneħed nubit tad-dinja. Ħaruf talla, itneħed nubit illa lina talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Tal-ġisem u d-dem għaddistijek l-isnimetiet u min kull ħazen. Zomni dem fidilek mandamenti tijak u tħallini għatni firet minn. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tijak. Ma tkunx il-kundanna tijaj, iżda ħnina tijak tkun għalija ħarsin u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf tal-law, danu li neħidnu bit ta' dinja. Hennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqli ġdiri tħol ta' t-saqaf tijaj, iżdajt bis kalma wahda u ruħi tkun fej. Għal-ħajja ta' dej. Nitolbu.
Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella tal-Palazz tal-Arċisqof ġewwa l-Imdina. Nitolbu. Mulej Ġesu, illum nixtiequ nitolbu għal dawk kollha li jħossuhom imwarrabin, minsija u dawk li jħossuhom waħidhom. Għattihom il-kuraġġ ifittxu għajnuna kompetenti li tixtieqilhom il-ġid li tgħinhom jaraw is-sabiħ tal-ħajja u żbuħija tagħhom infushom. Fakkarhom li inti tħobbhom ħafna u dejjem magħhom. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.